Stħarriġ ġdid tal-Malta Today wera li l-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' ferm iktar fdat mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Delija li wara li f'Diċembru niżel taħt l-10% din id-darba ma kellux fejn inaqqas iktar. Fil-fatt irreġistra xi żidiet biex hu fdat minn 15% tal-Maltin, filwaqt li l-Prim Ministru huwa fdat minn 41% tal-Maltin. Dan ifisser li għal darb'oħra Joseph Muscat żamm vantaġġ sod anke jekk fil-pożizzjoni ta' Prim Ministru, fejn il-kariga titolbu jieħu deċiżjonijiet kontinwi. Jirriżulta li Joseph Muscat huwa fdat iktar minn Delija fir-reġjuni kollha madwar il-pajjiż. Bl-ikbar distak bejn it-tnejn favur il-Prim Ministru insibuh fit-8, id-9 u l-10 distretti. Distretti li tradizzjonalment huma magħrufa għall-appoġġ lill-Partit Nazzjonalista. L-istħarriġ ipoġġi wkoll f'pożizzjoni b'saħħitha lill-Partit Laburista fejn li kellha ssir elezzjoni għada jirbaħ b'vantaġġ sostanzjali. Mistoqsija l min jivvotaw li kellha ssir elezzjoni għada, dawk li wieġbu l-istħarriġ għażlu lil Partit Laburista b'vot ta' 42% filwaqt li l-Partit Nazzjonalista irreġistra 28.9%. L-appoġġ għall-Alternattiva Demokratika kien ta' 1.2%. Filwaqt li l-Partit Demokratiku ma rreġistrax biżżejjed appoġġ biex ikun immarkat fl-istħarriġ. Bħal Joseph Muscat, il-Partit Laburista igawdi vantaġġ fit-territorji kollha madwar il-pajjiż.